Min eżerċizzju li għamel One News jirriżulta li fil-budget ta' din is-sena l-Ministru Tonio Fenech wiegħed mal-20 proġett li kien diġà wedu mis-sena l-oħra iżda ma twettqux. Weda minnhom hija dwar il-bini ta' skejjel ġodda. Se jitkompla wkoll il-bini tal-iskola sekondarja fir-Rabat Għawdex u l-bini tal-iskola sekondarja ġdida fil-Mosta. Bħalissa qed jinbnew l-iskejjel tas-sekondarja għas-Subien il-ġodda fil-Mosta u f'Għawdex b'investiment ta' 7 miljun euro għal kull skola. Dwar l-istrateġija tal-e-learning. Uliedna jistħoq ilhom edukazzjoni bl-aqwa teknoloġija tal-informazzjoni moderna. Se nkomplu ninvestu f'nefqa kapitali fin-networking tal-iskejjel sabiex it-tfal tagħna ikollhom aktar opportunitajiet edukattivi fl-użu tal-informatika fil-klassi fejn jitalmu. Għal dan se ninvestu 16 miljun euro fuq 4 snin. L-istrateġija tal-e-learning. Iżda Mr. Speaker, il-bini tal-iskejjel ġodda waħdu mhux biżżejjed. Bħalma ħabbart fil-budget tas-sena li għaddiet, sa ninvestu 16 miljun euro fuq numru ta' snin f'sistema ta' networking bejn l-iskejjel. Dan se jippermetti li jkollna skejjel animati bl-aħjar teknoloġija tal-informatika, tal-komunikazzjoni u tal-computers. Din is-sena l-Gvern wiegħed ma wettaqx il-ftuħ ta' ċentri ta' matul il-jum għat-tfal fis-Siġġiewi u Pembroke. U matul is-sena is-snin li ġejjin, l-10 kulleġġi għandhom ikollhom bil-inqas ċentru kull wieħed. 2 minn dawn fis-Siġġiewi u f'Pembroke li se jinfetħu is-sena li ġejja. Filwaqt li se niftħu żewġ ċentri fl-iskejjel primarji, wieħed ġewwa Siġġiewi u l-ieħor ġewwa Pembroke. L-istess dwar il-kumpless sportiv f'Ħalkirkop. Matul din is-sena li ġejja se niftħu l-kumpless reġjonali l-ġdid f'Ħalkirkop u permezz tal-mudell tal-Public-Private Partnership sa nniedu il-proċess biex ikollna kumpless sportiv ġdid fit-Tramuntana ta' Malta. U fil-ġimgħat li ġejjin se ninawguraw il-kumpless sportiv ta' Ħalkirkop. Wed oħra kienet kumpless sportiv ġdid fit-Tramuntana ta' Malta u li dwaru baqa' ma sar xejn minkejja li x-xogħol suppost li kellu jibda fl-2009. U permezz tal-mudell tal-Public-Private Partnership sa nniedu il-proċess biex ikollna kumpless sportiv ġdid fit-Tramuntana ta' Malta. Se jkun imiss imbagħad li nibnu l-kumpless ġdid fil-Qawra. Dan kollu jikkontrasta mal-weda li kien għamel Lorenz Gonzi jekk kif sar kap nazzjonalista meta li l-partitarji nazzjonalisti kien qalilhom iġġudikawni fuq dak li nagħmel u mhux dak li ngħid.